Daħal fis-seħħ l-avviż legali biex jibda jingħata l-inċentiv fiskali għar-riġenerazzjoni ta' proprjetajiet vakanti li jinsabu f'żona ta' konservazzjoni urbana, dan hekk kif imħabbar fil-budget għas-sena d-dieħla. Konferenza l-aħbarijiet il-Ministru Arun Farrugia spjega kif din l-iskema tapplika għal bini li jinsab fit tliet żoni partikolari fil-qalba tar-raħal. Ħabbarni dawn il-linji gwida illi għandhom jiggwidaw issa il-mod ta' kif qed nagħtu l-inċentivi fit tliet żoni partikolari. Fil-qalba tar-raħal nitkellmu dwar dawk il-bini li huwa vakant, ilu vakant għal ħafna snin, kif ukoll bini b'disin arkitettoniku Malti. Dawn qegħdin fil-kuntest tal-pjan tagħna għall-iżvilupp sostenibbli u l-pjan tagħna għall-iżvilupp intelligenti fil-pajjiż. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana spjega kif din l-inizjattiva setejn biex issir riġenerazzjoni tal-bliet u l-irħula tagħna permezz ta' investiment u għajnuna fiskali qawwija. L-ħlas li ħajġi eżentat mit-taxxa tal-boll ikun fuq prezz massimu ta' 750,000 li huwa ammont konsiderevoli ħafna, ma parti minn hekk ukoll qegħdin ngħidu li min ikun qed jirranġa dawn il-biljiet se jkun qed jiffranka sa massimu ta' 54,000 euro VAT. Apparti minn hekk dawk li jkunu first time buyers li qed jixtru proprjetà li taqa' dawn it-tliet klassifikazzjonijiet ukoll se jkunu qed jingħataw 15,000 euro f'każ il-proprjetà tkun hawn Malta kif ukoll 30,000 euro jekk il-proprjetà tkun f'Għawdex. Il-Perit Andre Pizzuto li huwa l-President tal-Kamra tal-Periti li qed tgħin fl-implementazzjoni ta' din l-iskema saħaq kif din l-inizjattiva hija opportunità tad-deheb biex issir qabża ta' kwalità fid-dera tal-bini. Din l-iskema hija biss l-ewwel pass hekk kif is-sena d-dieħla pajjiżna mistenni jkollu politika dwar l-estetika tal-bini.